Kors ġdid fil-livell ta' diploma fil-maniġer tal-kostruzzjoni għandu lan iwassal għal standards ogħla fil-kostruzzjoni. Il-kors twil sentejn fuq bażi part-time qed jiġi offrut mill-Università ta' Malta bisħubija mal-Awtorità tal-Bini u l-Kostruzzjoni, il-BCA, blan li jissaħħu kemm il-kwalità kif ukoll is-sigurtà tal-industrija. Il-kors jinkludi suġġetti bħal proċessi regolatorji fil-kostruzzjoni, is-saħħa u s-sigurtà, il-ħiliet fil-maniġjar, ir-regolamenti tal-bini, il-prinċipji tal-maniġjar tas-sit u l-kuntratti kif ukoll l-maniġjar tar-riskju. Biex wieħed japplika jeħtieġ ċertifikat tal-matrikola jew tal-edukazzjoni sekondarja. Dawk mingħajr kwalifika formali jistgħu japplikaw xorta u ssirilhom intervista. L-istudenti se jibbenefikaw mill-iskema tal-Get Qualified li tagħti lura 70% tal-ħlasijiet filwaqt li ħaddiema tal-Awtorità tal-Kostruzzjoni jistgħu jagħmlu l-kors mingħajr ħlas. Il-Kap Eżekuttiv tal-BCA, il-Perit Rodrigo Bonici, spjega kif dan il-kors ġi żviluppat mit-taqsim edukattiva tal-Awtorità li twaqfet sentejn ilu biex tindirizza nuqqasijiet fil-ħiliet. Qed naraw ukoll li l-persuna barra li taħdem fis-settur tista' benefika minħabba l-fatt li din ħafna mill-ħaddiema fuqhom telqu mill-iskola ta' qeta żgħira, però llum il-ġurnata jixtiequ li jkunu jitalmu wkoll fuq is-settur tal-kostruzzjoni. Il-Ministru tal-Edukazzjoni Clifton Grima qal li dan il-kors hu eżempju ħaj ta' kif l-edukazzjoni tista' twieġeb direttament għal ħtiġijiet fis-suq tax-xogħol. Mingħata tiegħu il-Ministru għar-Riforma fis-settur tal-Kostruzzjoni Jonathan Attard tenna li riforma fis-settur ma tistax issir mingħajr ħaddiema imħarġa.